Nsalmilkom f'isem TVM Sport, jena Sandro Mikallef, nilqgħukom għal din ix-xandira b'edizzjoni speċjali tar-regatta ta' Jum il-Ħelsien 2019. Tislija partikolari li dilettanti kollha tal-isport, b'mod partikolari dilettanti ta' dan l-isport tal-dif regatta oħra, regatta li TVM Sport qed jippreżenta jipproduċi wkoll programm speċjali għal sena oħra. Regatta ta' Jum il-Ħelsien 2019 li taħbad ukoll l-40 edizzjoni, l-40 anniversarju mill-1979 għalhekk hija regatta wkoll partikolari. Partikolari wkoll hija din it-tiġrija li qed taraw is-sintesi tagħha bħalissa hija tiġrija ekstra barra mill-programm tradizzjonali tal-10 tiġrijiet hija tiġrija tan-nisa fuq il-fregatini. Hawn hekk ta' min jinnota wkoll li laqda regatta nazzjonali u dif ieħor imexxew il-preżenz dif in-Paris inkludew issa il-kursija sieħa ta' 1050 metru għat-tfajliet li qed jaqtfu wkoll fuq din l-opra tradizzjonali il-fregatina dan għaliex f'Settembru li għadda f'Jum il-Vittorja f'ir-regatta ta' Jum il-Vittorja tas-sena 2018 kellna l-fregatini tan-nisa bl-reintroduzzjoni tagħhom f'ir-regatta tajjeb ngħidu li l-nisa ma ġewx introdotti f'ir-regatta ta' Jum il-Vittorja tas-sena 2018 iżda kien hemm ukoll anke fil-passat fis-snin 70 li kien hemm ukoll anke t-tiġrijiet tan-nisa wara li fil-Vittorja kellna wkoll nofs korsija madwar 500 metru it-tfajliet istanna ta' wettu tal-korsa kollha. Ħnedilkom l-ewwel it-tfajliet li qed jaqtfu wkoll għall-clubs rispettivi Bormla. Għal-jom qegħdin jaqtfu Xelesea Tanti u Ramona Magro bil-Coxin Jorges Piscopo. Mbagħad insemmu wkoll lill-Isla Jezlin Sevasta u Nadesh Bartolo bil-Coxin tagħhom. Ashton Kirkober, Zabuja, Shernice Collins u Susan Zamid bil-Coxin Aikina Bela l-Marsa, Simaria Galia u Shazel Guzman Zaja Kamilleri għal-Coxin ta' din il-fregatina tal-Marsa fil-waqt l-Birgu ma parteċipawx għal ix-kellhom tfajla illi weġġat fl-aħħar ġimgħa u ma setgħux jinżlu minkejja illi kienu preparati wkoll illi jikkompetu f'din ir-regatta. Bnajdu wkoll illi min jerbaħ din it-telliqa se jingħata wkoll ix-xhied li ġiet introdotta l-ewwel darba din is-sena. Tajjeb ħafna l-qatfa ta' Birżebbuġa, tajba wkoll il-qatfa tal-fregatina ta' tfajliet ta' l-Isla u anki dik tal-Marsa Bormla kemm maqtuha lura. U ma' Birżebbuġa bħalissa bil-fregatina Ġannina permezz taż-żewġ tfajliet Collins u Zamit li qegħdin ftit vantaġġati li jisla din mhux ħażin ukoll permezz ta' Sevasta u Bartolo lekk id-dwell se jkun bejn min sejħu l-onuri f'din it-tiġrija bejn dawn iż-żewġ tfajliet. Il-fregatina hija opra illi tinqadef b'żewġ qaddifa darhom lejn il-finish kif nirrepetu hija l-uniku dajsa bil-kru kollu daru lejn il-finish, ovvjament bl-eċċezzjoni tal-Coxin it-tmunier li jkun qed jiddiriġi d-dajsa permezz ta' tmun fidu jew fidea hemmhekk fuq wara taraw il-Bormliżi Xelsea u Ramona Magro tant rispettivament fuq id-dajsa il-fregatina blisem ta' Margaret Pulisiewicz jidel huma Birżebbuġa l-Isla qatfa tajba ħafna. U forsi dawn it-tfajliet kemm ta' Birżebbuġa tal-Isla tal-Marsa u anki ta' Bormla sa' ċertu punt taw risposta forsi li l-kritiċi li kien hemm min qed jgħid forsi għandhomu mal-kwart 20 minuta biex il-fregatini ta' tfajliet jitilgħu l-korsija ta' 1055 metru però mhux il-każ għaliex kellhom verament qatfa tajba b'mod partikolari dawn iż-żewġ fajt osservaw il-koordinazzjoni li għandhom Shernice Collins u Susan Zammit qatfa wara qatfa qabdu l-korsija u baqgħu fiha, bdew f'kursija numru 5, ġifri n-naħa ta' barra, res u ftit iktar forsi lejn 6 u lejn 7, iżda kollox regolari. Tajjeb ħafna, jaqtfu daqsxejn diffikultà hawnhekk għal Bormla permezz tal-qaddifa tagħhom Xelsija Tanti u Ramona Magro li huma ftit maqtugħin ma' xorta waħda tilgħin u jtispiċċa eżattament issa t-tiġrija u jerbħu tfajlit ta' Birżebbuġa.
jerbħu b'Zabbuġa u nista' ngħidilkom ukoll li jagħmlu ħin tajjeb ħafna ta' 7 minuti u nofs li huwa ħin verament tajjeb għall-fregatina. Ovvjament irdeħ kienet jiffavorixxi wkoll anki l-qatfa mhux biss tagħhom iżda anki tat-tiġrid kollha li se nkunu qegħdin naraw. Tarqab rajna wkoll anki li l-Kalkara hemmhekk illi ma kinux tajjeb ħafna kienu jaqtfu għalihom Rachel Fitz u Rebecca Fitz ma żemmux il-palju tal-ewwel minħabba li waħda minnhom tleta ħwa tnejn minnhom qatfu llum tlet oħt Fitz ma ħadex sem f'din it-tiġrija mal-Kalkara wkoll li nexxilhom itemm. Mmorru sal-tiġrija numru 1 fil-programm biex inżommu man-numri tradizzjonali, ammorru għad-dajes xi tal-pass b'żewġ imqadef, din hija l-ewwel tiġrija fil-kategorija B. Kategorija B fejn hemm shield separata min jerba hawnhekk ikollu 20 punt, min jidħol it-tieni 12 punt, min jidħol it-tielet 6 punti. Mela, kenna l-Bormla li bdew f'korsja numru 1, korsja numru 2 Marsa Mxed, korsja numru 3 b'Zabbuġa, korsja numru 4 l-Birgu, korsja numru 5 l-Kalkara, l-Isla, korsja numru 7, korsja numru 6 Vojta minħabba l-Marsa mhux qed jikkompetu f'din il-kategorija. L-Marsa niżlu biss bil-ħames opri fil-kategorija Open. Din hija d-dajsa ta' bit-tnejn ta' l-Isla li fuqha hemm Deomar Abela u Ryan Shortino. Din hija ta' bit-tnejn tal-Kalkara li fija niżlu Eversin Sultana u l-Prof. Joseph Grima u hekk għandna għanna warning ukoll u għanna ukoll probabilment ukoll anki skwalifika mek minnaħat tal-Birgu. Iva l-Water Judge skwalifika l-Birgu l-Elton Kauki l-Lawrence Kauki tal-li ma qbdewx l-istruzzjoniet wara tliet warnings li kienu deħlin bil-mod fuq b'Zabbuġa għalhekk qabel il-vapur, qabel it-tmiem tal-vapur jitwaffqu l-tabitnejn tal-Birgu jibqgħu t-line tajjeb tabitnejn tajjeb ħafna fuq barra Bormla. Ngħidilkom l-ewwel qaddefa ta' Bormla li huma Antoine Brignone u Kevin Falzon bil-tabitnejn jew ħjar id-dajsa tal-pass Santa Margherita Marsa Mxed Marlon Kutajer u Sandro Sammit qed jaqtfu bid-dajsa Antika Lucia. B'Zabbuġa qed jaqtfu bid-dajsa Centinarja Owen Mikallef u Peter Cremona Zammuma żewġ qaddifa wkoll veterana b'daqsxejn problemi hemmhekk għal tabitnejn ta' Kalkara mexxija wkoll hemmhekk mill-irmid Joseph Grima llum il-ġurnata President tal-Kumitat Paralimpiku f'Malta mbagħad Elton Kauki u Lorenz Kauki għall-Birgu twaffqu skwalifikati. Kalkara Semenjom u l-Isla Deomar Abela u Ryan Shortino qed jaqtfu bid-dajsa Sport Malta li ġi dvarata matwar 3 snin ilu. Mela, namluhom issa biżna nofs it-tiġrija mhux ħażin, nfakkarkom li din hija it-tiġrija tal-pass b'żewġ imqadef l-istess dajsa li jmorru s-soltu biha ta' berba dawn huma Marsa Mxed li trenjaw biss fl-aħħar waqdu l-kru fl-aħħar qed nirreferi għal Marlon Kutajer li huwa veteran biex ngħidu wkoll flimkien ma' Sandro Zammi żewġ għaddefa ta' esperjenza. Marlon Kutajer li wkoll qadef għal snin twal ma' Marsa Mxed Valletta sosservaw il-Bormla fuq in-naħa ta' fuq tal-iscreens ta' televiżjoni tagħkom jidher li huma b'Zabbuġa daqsxejn maqtuwa jiġsiltu b'Zabbuġa għat-tieni u t-tielet post issa attenzjoni għall-Isla. Attenzjoni għall-Isla li jafu wkoll jagħtu sfida lil Bormla. Bormla l-ewwel iżda. Bormla qatfa tajba bħal minn Antoine Brignone u Kevin Falzon. L-Isla qegħdin hemm, l-Isla jħarsu wkoll naħa tal-xelluk tagħhom Deomar Abela u Ryan Shortino. Iżda huwa Bormla li jafu jikkontrollaw. Jonqos madwar 500 metru għal tmiem ta' din it-tiġrija jew ftit inqas hekk kif inqas probabbilment hekk hu konfermat issa minn din l-inkwadratura kif qbiżna sew il-ponta tal-Isla hekk kif Bormla ma l-Isla. Bormla u l-Isla l-inkwadratura ta' ftinganna l-Isla minn din il-kamera posizjonata taħsbu li diħla l-ewwel taħsbu li għandha vantaġġ sostanzjali żgħar kim ħajaddu metra tindunaw kif issa id-dajsa ta' Bormla ħatersaq ħafna bl-illużjoni ottika u Bormla tider li għandha dak il-vantaġġ sostanzjali kif fil-fatt huwa konfermat ukoll kemm vantaġġ id-dajsa ta' bitnej ta' Bormla fuq dik ta' l-Isla kollox jiddependi fl-aħħar qatfiet. Bormla Isla jidher huma b'Zabbuġa wkoll fit-tielet post l-isparatura issa huma Bormla daħlu l-ewwel fejn ta' 5 minuti u 44 sekonda jieħdu l 20 punt l-Isla t-tieni b'Zabbuġa t-tielet. Fakrukom ukoll iżżuru s-sit elektroniku tagħna tvm.com.mt/sport l-aħbarijiet sportivi u anke ovvjament filmat relatati mar-regatta ta' jum il-Helsin. Problemi hemmhekk mal-ftuħ tal-midalji tal-Birgu.
problemi, praticament baqgħu mwaħlin mal-istart kif natu bidwa lissa l-ewwel tiġrija fil-programm ta' l-Open, din hija tiġrija l-iktar veloċi, ġeneralment immissu b'dan it-tip ta' baħar, dan it-tip ta' riħ taħt l-erba' minuti u nofs. Naraw mela korsija numru 1 l-Isla Redeemer Rapa, Emerson Farrugia, Wayne Schwirep u Charles Gauci. Korsija numru 2 Marsam Shed Valletta, Riz Fiteni, Juan Farrugia, Matthew McAllef u Andre Gauci. Korsija numru 3 Birzabuġa, Derek Attart, Glenn Zammit, Rasil Buġeja, Sean Schembri. Korsija numru 4 Balbirgu, Klajda Kulina, Kirsten Mifsud, Ian Attart, illi f'Settembru li għadda għadef ma' Bormla u Clyde Mizzi. Korsija numru 5 Kirjen Zammit għal Bormla, Clive Asa, Dennis Thornton, Jurgen Camilleri, din hija d-dajsa armata ħafna, il-Marcel Tenazzoppardi, Antanti, Clyde Battista, Sven Refalo. Korsija numru 7 Kalkara, Daniel Mikallef, Josef Pizani, Larsen Magro u Tristan Stivala. Min jidħol l-ewwel f'din il-tiġrija tal-medalji kollu 20 punt, it-tieni 12 punt, it-tielet 3 punti fil-klassifika. L-iktar żewġ dajes armati huma Birzebbuġa, il-Marsa, Bormla u l-Isla. Kalkara u l-Birgu kif stajtu taraw daqsxejn problemi għal-jom. Il-Marsa b'saħħithom fuq barra, il-Marsa tajjeb ukoll iżda Bormla, hemm Bormla li għandha qatfa kif kien mistenni b'saħħitha. Ħin sissa verament tajjeb inqas minn żewġ minuti sa issa. Huma Marsa Mxett li jippruvaw ukoll iżommu mal-pass, Marsa Mxett li għandhom dajsa armata tajjeb, iżda attenzjoni għal tal-medalji tal-Isla. Redeemer Rapa, Emerson Farrugia, Wayne Schwirep u Charles Gauci. Xana Venn id-dajsa tal-medalji għal l-Isla. Maria Carmela Tu il-dajsa tal-medalji blisem Maria Carmela l-Birzebbuġa u ovvjament Bormla jużaw iċ-ċentenarja. Birzebbuġa, nkwadrati għawek, Attart, Zammit, Buġeja u Xkembri, Marsa Mxett tal-jom, il-Qaddifa, Fiteni, Farrugia, Mikallef u Gauci. Attenzjoni għannaħa tal-lemin, tal-screen stakom għalli xemmek se tintrebaħu u tiġi mitlufa u kol il-telliqa duel bej Bormla u l-Isla. Bormla u l-Isla l-min sejħu l-palju tal-ewel fil-ftuħ tal-kategori open. Attenzjoni, l-Isla, tajjeb ħafna l-Isla din, edin kważi Pruwa ma d-dajsa ta' Bormla. Attenzjoni mill-Marsa wkoll, maqtuha kemm il-Marsa, ma taf tiċ-challenge għall-palju tat-tielet il-Marsa. Bormla, Isla Birzebbuġa. Jaqbżu issa l-ponta tal-Isla sew. Maqtuha Marsa Mxett issa u tieqaf Marsa Mxett bil-problemi. Ħa naraw min se jirbaħ. Bormla jridu jżommu l-palju tal-ewwel rebħu fjum il-Vittorja fil-2018 issa l-oħra. Bormla, Birzebbuġa, Isla. Bormla, attenzjoni l-Isla, f'nofs il-korsija, l-Isla, Birzebbuġa maqtuha, Birzebbuġa jipprovaw għat-tieni u għat-tielet post, Isla jew Bormla, inkredibbli, ftuħ mill-isbaħ f'din ir-regatta fil-kategorija open, l-Isla, attenzjoni l-Isla, qasbiss iħarsu lejn għad-difa tagħhom tan-naħa li huwa l-Isla li jerbħu. L-Isla f'ħin ta' 4 minuti u 35 sekonda bidu eċċezzjonali għal klab ta' l-Isla Bormla iċedu il-palju li rebħu wkoll fl-aħħar żewġ regatti. L-Isla jibdew bil-kbir u jieħdu 20 punt. Immorru għat-tielet tiġrija fil-programm, ir-raba' waħda b'mod komplessiv iżda tnatu n-numru uffiċjali ta' tiġrija numru 3 apparti tiġrija ekstra li kellna ta' nisa morru għal kajjik fil-kategorija B. Jekk qed taraw ukoll il-kajjik ta' l-Isla li kellu ftuħ tajjeb ħafna. Il-kajjik ta' l-Isla fuqu hemm Kejfon Gattu Eriksen Lija, kajjik jismu Zaren Mifsud, dan huwa l-kajjik tal-Kalkara, Gilmore Buttigieg u Kevin Camilleri, dan huwa l-kajjik ta' Marsa Mxett, Jean-Paul Lija u Shailon Gauci fuqu. Mbagħad hemm ukoll jikkompeti il-kajjik tal-Birgu f'korsija numru 4 Owen Galia u Joseph Dalli Birzebbuġa. Din Josef Dalli tajb ngħidu qed jirtorna jaqdef wara xejn inqas minn 8 snin wieqaf. Steve Dalli u Brajden Azzopardi għal Birzebbuġa bil-kajjik tagħhom Juicy Ratal, imbagħad bil-kajjik pjuttost antik ukoll u li dejjem tom sodisfazzjon il-Bormla, il-kajjik ta' Bormla Bli Zaffarese u Denzil
Thornton. Jekk min se jiżball anki dan il-kajik il-Bormliz kemm il-darba ntuża anki wkoll fil-kategorija Open Tour l-snin anki f'dawn l-aħħar 10-15-il sena. Daqsxejn ta' problemi hemmhekk għall-marsamxet li ma sarx isibu l-ftuħ biex jippruvaw jgħaddu, ovvjament il-water judges li qed traw fuq din l-opra fuq din il-biċċa l-bajda fejn traw il-water judge bil-loudspeaker f'idejh ikun qed jagħti l-indikazzjoni li l-qaddiefa jekk jiftħux lej Sant'Anġlu nkella jridu jiftħu lejn id-dwana dawk huma istruzzjonijiet li bil-fors iridu jobdu l-qaddiefa wara li jismgħu l-istruzzjonijiet. Tisimgħu fl-isfond kalkar ftaħ lejn Sant'Anġlu ġifri n-naħa tal-isla, n-naħa tal-Birgu. Mela, dawn huwa l-kajjik ta' Birżebbuġa se semmejtilkom diġà Steve Dalli u Brajdna t-soppardi fuqu. Mela, naraw bil-mod il-mod kif qed tiżvolġi din it-tellieqa. Qabel fit-training mal-aħħar ġimgħatej armati tajjeb kienu l-Birgu l-Isla u Bormla f'dan il-kajjik naraw kif ħadd ispiċċa wkoll din it-tellieqa. Nfakkarkom li Bormla bdew f'korsja numru 1, korsja numru 2 Vojtax il-Marsa mhux qed jieħdu sem, Birżebbuġa bdew f'korsja numru 3, korsja numru 4 l-Birgu, korsja numru 5 Marsamxet, is-sitta l-Kalkara u fis-seba' l-Isla. Tajjeb ngħidulkom li korsja numru 1 hija dik in-naħa li tmiss mal-belt mas-xatt naħa tad-dwana fil-waqt il-korsija numru 7-7 fuq barra ġifieri naħa tal-Isla, naħa tal-Birgu, naħa ta' Forti Sant'Anġlu. Għadilkom il-punti min jidħol l-ewwel hawnhekk f'tiġrija numru 3 tal-kategorija B, min jidħol l-ewwel 12 il-punt, hawnhekk 12 il-punt bħal fregatina, l-kajjik meqjus bħala dajsa żgħira flimkien mal-fregatina, min jidħol it-tieni 8 punti, min jidħol it-tielet 4 punti. Nfakkarkom li fl-ewwel tiġrija tal-kategorija B kienu Bormla li rebħu il-dajsa tal-pass b'żewġ imqadef. Birgu tajjeb tilgħin mhux ħażin, jafu wkoll jieħdu l-ewwel palju tagħhom il-Birgu f'din it-tiġrija. Attenzjoni għall-Isla imma l-Isla tajjeb ħafna dan din il-qatfa tajba ta' l-Isla li dwel mal-Birgu Owen Galja ma' Josef Dalli. Josef Dalli għaddef ta' esperjenza, jaqdef bil-wifqa fil-waqt li bil-qeda għall-Birgu hemm Owen Galja. Dan huwa kajjik armat b'żewġ veterani, l-Birgu li sa fl-aħħar bdew jiċċelqu xi ftit, jiċċelqu wkoll anki minn naħa ta' klabb, minn ta' amministrazzjoni, mhux biss bħala qaddiefa, provaw iġibu ta' xi qaddiefa b'esperjenza. U l-fatt li qegħdin hemmhekk jissiltu mal-Isla ma' Bormla wkoll u anki ma' Bormla sa ċertu punt diġà huwa ħafna l-jum. Attenzjoni iżda għall-kajjik tal-Isla. L-Isla hija tajjeb, il-qatfa tagħhom hija tajba, tinduna li hemm qatfa regolari, m'hemmx dak il il-kajjik li tila u niżel fl-ilma huwa pjuttost smut, huwa mhix tajjeb ħafna, jkun hemm dak l-iskossjatur ovvja, imma mhux qed naraw xi kajjik li qed jinżelu jola fl-ilma min-naħa tal-pruwa tiegħu. Dak huwa vantaġġ ħafna tosservaw il-kajjik kemm hu in line mal-baħar tal-Isla. Verament qatfa tajba u qatfa li taf tfisser ukoll li ħajbqgħu hekk. Issa la qabżu l-Isla m'għandhomx ifallu iż-żewġ qaddiefa tagħhom li jihdu l-palju tal-ewwel f'din it-tiġrija. L-Isla, Kevon Gatt u Eriksen Lija. Kevon Gatt tajjeb ħafna, Gatt jekk nisser żball ħasem ukoll anke għal diversi drabi fil-passat fil-fregatina, jaqdef bil-qeda bil-kajjik tagħhom żarej mifsut li wkoll dan il-kajjik jintuża wkoll anke fil-kategorija Open. L-Isla vantaġġ sostanzjali. Attenzjoni għat-tielet post, il-Kalkara tidher hemmhekk fit-tieni iżda kif niftħu ftit ukoll l-inkwadratura taraw il-Kalkara mhix qiegħda letteralment fit-tieni iżda mill-Birgu. Tajjeb ħafna l-Isla. L-Isla l-ewwel punti massimi għal-jom f'din it-tiġrija, jiżidu wkoll mat-tieni post li ħadu fil-kategorija B fit-tieni tiġrija meta daħlu t-tieni f'tal-pass b'żewġ imqadef. L-Isla jidħlu l-ewwel, tajjeb ħafna l-Isla it-tieni post għal Birgu li kellhom qatfa tajba tarhom deħlin issa l-Birgu Josef Dalli u Owen Galja fit-tielet post jitlu l-Kalkara bl-ewwel palju tal-ġurnata f'regatta ta' jum il-Helsin ħin ta' 6 minuti 26 sekonda. Proset l-Isla. U bil-filmati jimmorru koll issa għal-tiġrija numru 4 ta' l-Open il-Fregatini, il-Facebook tana, TVM Sport, fiċuna għamlunna tag, għamlunna like, għamlunna follow, għamlunna share ukoll tal-istejjer. Relatati ma' l-sport, iżdentkom mod partikolari kienkom dilettanti ta' regatta f'dawn il-jiem li għaddew kena diversi stejjer u anki diversi filmat li żgur naf li tieħdu pjaċir bihom. Nibdew bil-mod il-mod intikom ukoll il-lineup dik hija l-fregatina tal-Birgu. L-Birgu fuqha hemm Ian Attar u Clyde Mizzi. Din hija l-fregatina tal-Marsa, Elton Azzopardo u Christian Camilleri. Din hija l-fregatina tal-Isla, Redim Rapa u Charvon Gatt. Din hija l-fregatina tal-Kalkara, bdew b'saħħithom ħafna William Fsutu, Davidson Mikal.
tal fliktar fregatina kella start veloċi. Mbagħad Birżebbuġa der kattartu dejjem minattar dan huma l-aħwa li dejjem ġabu suċċess u dejjem ġabu tal-inqas palju għal Birżebbuġa mbagħad mar samxet Ġinovija Kava u Excel de Giorgio u bizna kem sejr żball il-Marsa il-tina t-soppardu Christian Kamilleri jemmek il-rajtu għan ftit iktar qabel. Mela, l-ewel 100 metru piuttost il-fregatini viċin, ġament kem jkunx hemm fregatina li tinqata' kmieni dawn kollhom ukoll anke. Naw kollu anki finish viċin xulxin, osservaw kem edin viċin l-Isla u l-Marsa. Ħafna viċin u lek wieħed trid jiftaħ issa. Il-water ġeċet jgħid il-Marsa jiftaħ in-naħa tal-lemin tal-iskrin stakom, ġifieri jgħid li jiftaħ lejn l-Isla, jiftaħ lejn Sant'Anġlu fuq l-Isla jew tibqa' dritten kellha tittiftaħ lejn il-Belt, inkella ħajaħbtu l-moqdif tan-naħa fejn hemm il-passaġġ bejn iż-żewġ dajes. Fregatina tal-Birgu fuq in-naħa ta' barra, l-Birgu tilgħin tajjeb, jien attartu Clyde Mizzi. Mbagħad fuq il-fregatina ta' Bormla, Kirjen Zammitu George Frendo, bil-fregatina tal Bormla l-Marja Makulata, ovvjament m'għandix għalfejn ngħidilkom ukoll illi ż-żewġ għaddiefa tal-Bormla huma żewġ veterana. B'Zammitu George Frendo li bdew bħala favoriti ovvjament din ir-regatta ta' jum il-ħelsen l-darbuħra. Fregatta oħra, George Frendo li mbagħad eventwalment jerġa' jmur issa biex jaqdef f'taberba fl-aħħar tiġrija puntu ta' Bormla. Attenzjoni għal Birgu li kienu viċin il-bag hemmhekk fetħu ħafna, fetħu żejjed il-Birgu, fetħu ħafna lejn Sant'Anġlu, ma kellhomx jiftħu daqshekk u fil-fatt rajtu wkoll kien il-qaddief Clyde Mizzi li kellu jagħmel dik l-iskossjatura biex jċeddi ftit il-moqdif biex jaqbess dik il-baga li jeda tagħmel is-sinjal tal-korsija uffiċjali. Jidħlu bil-mod il-Birgu, jidħlu bil-mod jerġgħu fil-korsija kemm ma ħarġux. Mela nsegu sal-aħħar nofs, it-tieni nofs sa din it-tiġrija fregatini. Min jidħol l-ewwel jieħu 12 punt fil-fregatini, min jidħol it-tieni 8 punti, min jidħol it-tielet 4 punti. Id-duell hawnhekk huwa bejn Bormla, Birgu, Marsa u Kalkara. L-Isla wkoll irridu wkoll il-palju hawnhekk f'din it-tiġrija u l-inqas palju tat-tieni u tat-tielet biex ikomplu jissiltu għal iktar punti fi klassifika open. Iżda diffiċli għall-Isla se tkun diffiċli permezz Redeemer, Rapa u Chevron Gadbid l-fregatina tagħhom msemmija għal Charmaine Gerada li kienet prezent fil-passat u tirritorna wkoll f'din l-edizzjoni f'dawn l-aħħar xhur para prezident tal-Isla. Tinsemmu l-Isla wkoll kondoljanzi l-familja ta' Benny Qasa, ex president tal-klab ta' regatta ta' l-Isla li ħalla din id-dinja ftit tal-ġimati. L-kondoljanzi mhux biss f'isem il-klab tal-Isla sa' wkoll f'isem il-klabs kollha illi wkoll ħafna minnhom għamlu l-vistu wkoll mal-bnada l-uffiċjali tal-pruwa tagħhom. Insegu l-aħħar metri sa l-aħħar 150 metru. Marsa b'qatfa tajba għalhom. Il-Kalkara inkredibilment ukoll daħlulhom mhux għax ma kinux preparati, iżda għaliex irnexxilhom ukoll issa kważi qed jgħaddu lill-Marsa. L-Kalkara William Mifsud u Davison Mikallef, qatfa tajba ħafna William Mifsud, b'Denzel Mifsud ikun il-coxin tal-Kalkara. Attenzjoni, l-Kalkara jistgħu jiċċellenġjaw. Tajjeb ħafna William Mifsud u Davison Mikallef illi fit-tieni nofs sa din it-tiġrija qed jissorprendu lil kulħadd. Il-Kalkara se jmorru għall-ewwel. Attenzjoni għal Bormla, għandhom dik in-nofs qatfa ħjar Bormla. Nofs qatfa mhux aħjar iżda vantaġġ. George Frendo għal Bormla u Kirjen Zammit bil-coxin tagħhom Ismail Frendo. B'saħħithom ħafna l-Kalkara osservaw kemm se jkollna finish mill-isbaħ. Hemm il-Birgu fuq barra qed jissiltu għat-tielet post ma' Birżebbuġa. L-Isla maqtuha. Jidħol l-ewwel il-fregatina tal-Bormla bit-tieni il-Kalkara, it-tielet il-Marsa. Sfortuna l-Birżebbuġa li ma rnexxilhomx jieħdu palju lanqas il-Birgu li kellhom ftuħ tajjeb ħafna. Immorru issa sabiex nikkummentaw il-dajs tal-midalji tiġrija numru 5, jiġifieri it-tielet waħda fil-kategorija B. Dinija tal-medalji ta' Bormla, Owen Zammit, Antoine Brignone, Clivin Farzon u Romario Brignone, tarawhom dawn li tarawhom l-erba' qaddiefa ta' l-Isla.
Iġifri Brolin Genovese, Kensley, Chantar, Spridione D'Amato, u Noel Vella dan huma il-Birgu permess għaltin Kawki Lorenz, Kawki Joseph dal-Ulino Fabri, Dinja Umbat id-Dajsa ta' Bormla, Owen Zammi, tantu Brignone, Falso Brignone, Romario Spega li semmejtulkom iktar qabel kalkare tjaqt fu Brandon Bħaġar. Jacob Pazzopardi, Dylan, Abela u Tiesto Karwana mal Kalkara fil-waqt illi Berzebuġa ma semmejniehomx Matthew Dalli, Owen Mikallef, Peter Cremona u Brajden Zoppardi qed jaqtfu Maria Carmela tu u il-Birgu Eltin Kawki, Lorenz Kawki, Dalli u Fabri semmejtilkom iktar qabel. Dawn huma il-qaddiefa tal-Birgu. Nfakkarkom illi l-Marsa mhux qed jieħdu sehem f'din it-tiġrija u lanqas Marsa mxett. Mela, naraw daqsxejn il-qatfa ta' Bormla, tajba ħafna. Bormla li b'saħħthom ħarġu wkoll mill-istart, 1050 metru. Min jidħol l-ewwel hawnhekk f'tiġrija numru 5, kollu 20 punt fil-klassifika tal-B, it-tieni post 12 punt, it-tielet post 6 punti. L-Isla, Brolin Genovese, Kensley Chantar, Spridione D'Amato, Noel Vella. Bizna nofs il-korsi jissa, taraw dak il-kajjik il-kbir fuq naħa ta' nofs ta' l-screen stakom dak fuq u il-delegati, fejn kunu viċin il-water judges, ma' fl-istassin din delegati biex jinkoraġiċu li l-qaddifa tagħhom u biex jiprotestaw fl-antik kellna wkoll ċirkostanzi fejn id-delegati minn fuq il-baħar kellhom id-dritt li jipprotestaw mal-water judges illum il-ġurnata kien ir-regolament inbidel assolutament. Il-delegati fuq dak il-kajjek bil-mutur qegħdin biss biex jinkoraġixxu jaraw li kollox mur skont il-programm. Bormla fuq naħa ta' l-Isla ġifri fuq lane 5 iżda fetħu ħafna anke daħlu f'lane 6 b'mod regolari. Saħħithom Bormla baqgħu fuq barra. L-Isla jidher li deħlin fit-tieni post hemm il-Birgu wkoll li jafu jidħlu wkoll fit-tielet post il-Kalkara daqsxejn maqtuha. Bormla l-ewwel, Owen Zammi, Antoine Brignone, Cleven Falzon, Romario Brignone fuq id-dajsa Eni Ciappara, dajsa tal-midalji ta' Bormla. Eni Ciappara li jislet jaqfu bid-dajsa tal-midalji tal-B Miss Ponta. Waqt li Berzebbuġa kif għattilkom bid-dajsa tal-midalji Maria Carmela tu. Bormla għandhom dak il-vantaġġ ta' kważi dajsa, ftit inqas minn dajsa fuq li jisla jaqsmu l-finish issa. Jerbħu Bormla f'ħin ta' 4 minuti u 42 sekonda, illi huwa ħin tajjeb ħafna mhuwiex 4:35 għamluhom l-open fil-waqt li għamluha 4:42 il-B xorta waħda ħin verament tajjeb. Imur sa l-tiġrija numru 6, id-dajsċa tal-pass b'żewġ imqadef li hija wkoll issa l-tielet tiġrija fil-programm ta' l-open, numru ta' bit-tnejn tal-Marsa. Daw kienu James Grima u Clyde Battista, dan huma it-tnejn tal-Isla, Dylan Portelli ex Birgu u Wayne Schwireb fuq ta' bit-tnejn tal-Isla, Bormla, Clive Asa u Dennis Thornton li jibdew bħala favoriti bl-sfida tagħhom tasal minn Marsa mxett kif kien tasal dejjem f'dawn l-aħħar erba' snin ngħidu hekk kemm ilu jaqdef Juan Farrugia ma' Marsa mxett. Wieħed mill-iktar qaddiefa emerġenti u flimkien ma' Matthew Mikallef illum qed jaqdef il-Birgu Daniel Zerafa u Kersi Mifsud il-Kalkara Emerson Sultana u Noel Buġejja li ma kellhomx start tajjeb pjuttost slow wkoll diġà inqataw. Birzebbuġa, Eman Borġu, Clifford Buġejja. Mela, Marsa mxed bdew f'korsja numru 1 qed tarawhom diġà kważi mal-vapur, mal-pruwa tal-vapur il-kbir li kien sorġut fil-port il-kbir. Ħdejhom il-korsja numru 2 il-Birgu Daniel Zerafa u Kersi Mifsud, illi wkoll għandhom qatfa tajba iżda ftit maqtuha minn Bormla minn Marsa mxett, kif tistgħu timmaġinaw daw se jkunu żewġ dajsa se jitlu minn ta' quddiem kemm Bormla Thornton ħares lejn naħa tax-xellug tiegħu biex jara fejn qiegħed Juan Farrugia u Matthew Mikallef biex jara fejn qiegħda d-dajsa bl-isem ta' Lucija. Dan huma l-Marsa b'James Grima u Clyde Battista.
korsi numru 3 bdew il-Kalkara, korsi numru 4 bdew Birżabbuġa, korsi numru 5 Bormla, l-Isla bdew korsi numru 6 u korsi numru 7 appuntu bdew il-Marsa. Birżabbuġa maqtuha b'hemm Borġu Clifford Buġejja bid-dajsa 22 ta' frar. Bormla tjaqtfu bid-dajsa Mojra Mintoff fil-waqt li l-Isla tjaqtfu bil-Marja Viktoria u kifattulkom Marsa mxed diġa tjaqtfu bid-dajsa ukoll pjuttost antika. Lucija, Marsa Mxett u Bormla. Marsa Mxett min jirbaħ l-ewwel post, ġifri il-palju l-aħmar, bl-ewwel post, ġinjeru 26 punt, it-tieni 12 punt, it-tielet 6 punti. U ma Bormla u Marsa Mxett li bħalissa jinsabu viċin xulxin, memx vantaġġ sissa l-inqas minn dawn li qed naraw, l-Isla wkoll qiegħda tajba fuq naħa ta' barra, l-Isla li taf. Tuħu pali wkoll anki f'din it-tiġrija. Marsa daqsxejn maqtuha, nfakkarkom tvm.com.mt/sport għandna l-Facebook page tagħna wkoll TVM Sport, idin ukoll fuq Twitter għamluna follow, għamluna wkoll follow fuq Instagram. TVM Sport. Għamluna tegħu għal anki f'ritratt relatati wkoll mar-ragatta ta' din is-sena. Bormla u Marsa Mxett l-ewwel. Bormla u Marsa Mxett. Jaf hemm f'dan l-istadju kemm vantaġġ għal Marsa Mxett Valletta bid-dajsa bajda tagħhom bil-Gerit Sofor. Però attenzjoni għal Bormla li jaf issa bl-esperjenza tiegħu Tortin flimkien ma' qasa jaf iżid issa, jaf iżid il-battuti u l-qdif tiegħu u fil-fatt hekk qed jagħmel. Fil-fatt hekk qed jagħmel qed jikkontroll issa. Osservaw Tortin bil-wifqa mbagħad irmiġġ Clive qasa. Jekk jerbħu din it-tellieqa dawn iż-żewġ qaddiefa ikunu rebħu 15 il-palju tal-ewwel konsekuttivi. 8 snin, din hija 8 sena li qed jaqtfu flimkien bdew mal-Marsa u mbagħad komplew ma' Bormla. Din hija 8 sena. Jiġifieri 15 il-palju. Ħajmorru 16 il-palju jekk jerbħu f'Settembru li ġej. Għandu l-vantaġġ Tortin, issa vantaġġ komdu. Jikkalkula l-vantaġġ ta' jeb Tortin. Jibqa' jipprova Juan Farrugia bil-qiegħda. Jistinka jipprova jara fejn id-dajsa iżda maqtuha hemm dak il-vantaġġ ta' dajsa u nofs issa ħadhom fl-aħħar, ħadhom fl-aħħar. Bormla l-ewwel 20 punt 5 minuti u 28 sekonda. U l-ħin jikkonferma wkoll kemm id-dajs f'nofs it-tiġrija kienu viċin. L-ewwel Bormla tieni daħlu. Marsa Mxett it-tielet l-Isla. Bormla jieħdu l-20 punt. Imorru għal 7 tiġrija fil-programm, apparti dik ta' nisa li kena kmini, b'total ta' 8 tiġrijiet, imma biex nibqaw ma' numru uffiċjali ta' u tradizzjonali ta' raqdra tradizzjonali u difiħor, tiġrija mu seba fil-programm, fregatini tal-B, tiġrija li sa' ċertu punt taf tiddetermina l-klassifika għal min se jerbaħ il-shield fil-kategorija B għalix jekk jipplejsjaw l-Isla qabel Bormla hawnhekk fil-fregatini jaf l-Isla jitlub iċ-ċans illi jiċċellenġjaw għax-xild tal-B li tkun xi ħaġa kbira li hom wara nixfa pjuttost twila nixfa ta' suċċessi. Għandilkom il-qaddifa li qed jaqtfu għall-klabs li qed jieħdu sem kulħadd imbarra il-Marsa, anke Marsa Mxett niżlu. Mela. Birżabbuġa bdew f'kursja numru 1 b'Matthew Dalli u Steve Dalli bil-Coxen Ejkina Bela bid-dajsa Teresa. Fregatina ta' Bormla, Owen Zammit u Francis De Giorgio bil-dajsa fregatina Magrit Puljesevic, Katie Bonnet hija l-Coxen ta' Bormla li bdew pjuttost ħażin nazzar da ngħid għaliex għadhom ma jafux eżattament jekk hux ħajmorru u jżommu mal-lejn tagħhom, mal-lejn tuja nkella jippruvaw jitlu fuq lejwan u jisegwu id-dajsa li hemm qabilhom. Il-Kalkara Brian De Giorgio Wendy Gallia bil-Coxen Hayden Azzopardi. Il-Birgu Kajla Bela u Owen Gallia dawn huma. Marsa Mxett Gian Pollija u Gesmond De Battista bil-Coxen Denzel Mifsud. L-Isla Brolin Genovese u Kensley Chantar bil-Coxen Tmunir ġifieri Jarek Aġus bid-dajsa fregatina Mari tal-Vopa. Marsa Mxett bil-fregatina Kalanċ 4478. Numa ismiet li jingħataw lid-dajes, numru ta' reġistrazzjoni dejjem, ma hemm tradizzjoni wkoll f'dan l-isport il-dajsa tingħata isem, dajsa li
da jisminnom li l-om il-fuq minn 20 sena, 25 sena, għal-kem u maftit, mux ħafna, pero jem da jissallum il-ġurnata ġodda li saru minn imal-min ġodda, da jiss bħal ta' berba u tal-medali, anki fregatina, saret msir zballa, anki ta' marsam xed, saret wahda ġdida dan l-axar. Dejjem wieħed jipprova jagħmel l-aħjar, hemm settur regolamenti li kienu maħruġa u anki aġġornata fil-gazzetta tal-Gvern dwar il-qisien, it-tul u anki l-pis, mod partikolari tad-dajsa tal-pass. Ġifieri meta jaqtfu ta' berba f'tal-pass u bit-tnejn f'tal-pass. Birgu, għatfa tajba. Kyle Abela u Owen Galia. Il-Birgu l-Isla u Birżabbuġa se jissiltu għall-palijiet żgur hawnhekk. Mar samxet maqtuha, anki Bormla. Bormla illi għajsibu xiftit diffikulta f'din fregatinu probabbilment għas jiplejsjaw u tkun ħassra li ma jiplejsjawx għal ixjafu jikkompromettu koll ir-rebħ kumbatt tal-xil tal-bi. Osservaw il-fregatina tal-Birgu, Kyle Abela u Owen Galia. Il-Birgu tajjeb hemm żdam l-Isla u Birżabbuġa, l-Isla din il-fuq taħt il-ponta tal-Isla dak jistgħu jisimgħu l-ajjat u l-inkoraġġament tas-Sengljani mal-ponta tal-Isla. Hemmu ma l-Isla dawn Birgu marsam xed ħdejna u l-Isla fuq naħa tal-lemin tal-iskrins tagħkom. Isla fid-dwell mal-Birgu f'din il-fregatina tal-bi. Isla u Birgu. Isla u Birgu anki Birżabbuġa. Ma ninsawx il-Birżabbuġa. Hemm Birżabbuġa wkoll fuq naħa l-oħra. Isla, l-Isla jippruvaw jaqbżu l-ewwel u jitlu qabel il-Birgu però mbagħad iridu jaraw eżattament jekk hux ħajrnexxilhom jgħaddu lil Birżabbuġa li dieħla l-Birżabbuġa. Arwa fejn Birżabbuġa. Birżabbuġa, Matthew Dalli u Steve Dalli bil-Coxin Ejkin Abela, Birżabbuġa għandha vantaġġ, Birżabbuġa għandha vantaġġ. Sabiħa l-qatfa u verament kellhom tiġrija mill-isbaħ dawn iż-żewġ qaddieva ta' Birżabbuġa li jieħdu l-palju tal-ewwel żgur b'din il-qatfa u b'din ir-rebħa għall-klab tagħhom. Birżabbuġa hawnhekk jieħdu 12 punt f'din il- kategorija l-ewwel palju ta' l-ewwel f'din il-regatta ta' jum il-Helsin. Birżabbuġa l-ewwel, l-Isla t-tieni, Birgu t-tielt ħin ta' 6 minuti u 58 sekonda għall-fregatini tal-B. Immorrot minn tiġrija dik fil-programm kategorija Open Kajikki. Għandna lil Marsamxed, Bormla, Marsa, Isla u Birżabbuġa li tieħdu sem. Ħames dajes fil-start il-Marsa hawnhekk daw kienu Christian Camilleri u Nigel Sant, żewġ għaddien fat esperjenza. Hawnhekk inkwadratura mill-istart. Marsa il-ġaġġet isejħilhom biex jiftħu lejn id-dwana. Jew lanqas dak il-raġunament tiegħi li tgħidlhom biex jiftħu se xejdhom jiftħu lejn Sant għax kellha jaqtfu jaħbtu mal- mal-imqadef ta' Bormla. Bormla li jom Maximilian Mammo u Romario Brignone bil-kajjik Ismael Frendo. Dan huwa l-kajjik ta' l-Isla, Mek Rajtuħ, Kejvon Gattu, Eriksen Lija. Kajjik ta' Birżabbuġa Maqtuħ, Glenn Zammittu Ras il-Buġeja bil-kajjik ta' Xom San Pietru. Kajjik ta' Marsa Mxetta unek, Exil De Giorgio Ronaldo Grima bil-kajjik Nadex 5072. Bormla u Marsa din jirriskjaw, din il-water judget nisimaw għal-darba darbtejn jazlu Marsa Mxed, osservaw din il-devjazzjoni ta' Marsa Mxed b'mod regolari jistaw jamlu għalix din regolament huwa li tista taqbes korsija minn wara kemm trid u minn qudiem tkun hemm żewġ tulijiet. Ma' hawnhekk Marsa Mxed fil-liħa jaqsmu fil-liħa waqfu Ksil De Giorgio Ronaldo Grima. Ma jidrix li se jkomplu kalkara fuq barra, attenzjoni għal kalkara fuq barra kważi mal-vapur il-kalkara li jom Kyle Desira Vella u Marlon Vella. Bormla u Marsa, Bormla u Marsa edin kajjek ma kajjek jiftħu xifti jtissa xol ibes għal-water judges li du jżommu il-distanza bejn iż-żewġ kajjekki. Bormla jidher l-ewwel, għandhom dak il-kajjik vantaġġ fuq il-kajjik tal-Marsa. Il-Marsa, Christian Camilleri u Nigel Sant. Bormla, Maximilian Mammo u Romario Brignone. Bormla u Marsa. Nistennaw u naraw inkwadratura tal-kajjik tal-Isla biex ikolna idea fejn ukoll hija il-kajjik mhux biss tal-Isla żanki tal-Kalkara. Nixtieq naraw wkoll anki l-Kalkara kienu fuq barra l-Kalkara li
b'dew tajjeb, issa ma nafx jekk hemm l-isla. L-isla. Grazzi għal filmati ta' Charles Gershi, Patrick Borge, bil-muntax ta' Leslie Galli, tituna u koll kwadratura ta' l-kajik kolla, għammu Berzabuġa. Mela, rajna l-kajik ta' Berzabuġa u anke ta' l-isla, u jidher li mandomx il-potenzjal għal-inqas bħalissa li jiċċallenġjaw għall-ewwel post żgur. Għaliex hemm Bormla u Marsal quddiem. Hemmhuma issa iżid il-kajik ta' Bormla. Qed iżid il-kajik ta' Bormla. Min jidħol l-ewwel hawnhekk fil-kajikki. Fakkarkom jħut 12 punt, it-tieni post jħut 8 punt, it-tielet post 4 punti. Jamministraw tajb il-qatfa tagħhom u jħarsu lura warajhom hemm il-Marsal. Il-Marsal sa ishom iddeċidew li jiddefendu l-palju tat-tieni. Il-Marsa qed joqogħdu attenti u li jippruvaw li ma jkollhomx l-kajjik tal-isla li jersaq viċin tagħhom u laqqas il-kajjik tal-ta' Berzabuġa. Berzabuġa mbagħad ridu jissiltu mal-isla biex jippruvaw jieħdu s-sitt punti. Anzi l-erba punti bit-telet post. Kważi Bormla ċerti minn din il-qatfa. Kważi Bormla ċerti wkoll minn dawn it-12 punt. Bormla b'din ir-rebħa jsaħħu it-tamit tagħhom li jerbħu x-xil tal-bija għalkemm kollox issa se jiddependi mill-aħħar tiġrija u jiddependi wkoll il-pjazzament. Jiddependi wkoll il-pjazzament ta' l-isla. Kajjikki Bormla. Jekk l-isla ma jipplejsjawx tal-inqas fit-tieni post. Jafem ċans li Bormla diġa matematikament kunu rebbieħa tax-xild. Issa naraw il-final ta' din il-tiġrija fuq distanza ta' 1050 metru. Ejja ma nagħmlux kalkoli għalissa. Però hekk il-fatt huma hekk huma jekk l-isla ma titħolx tal-inqas it-tieni jew l-ewwel f'din it-tiġrija, Bormla jistgħu jibdew diġà jiċċelebraw it-12 ir-rebħa tax-xild ta' jum il-Helsin. Għall-inqas il-kalkoli hekk huma dik hija l-matematika li ġeneralment tieħu preċedenza fir-regatta. Attenzjoni l-isla. L-isla qed jippruvaw minn kollox biex jitlu fit-tieni post flok il-Marsa. L-ewwel jidher li hemm il-kajjik ta' Bormla. Il-kajjik tal-Marsa jiddefendi t-tieni post jew mill-kajjik tal-isla. L-isla fit-tieni post. L-isla fit-tielet issa jaqgħu żgur fit-tielet. L-isla żgur fit-tielet iridu jiddefendu t-tielet post l-isla. Jafu wkoll ifallilhom it-tielet post. Osservaw il-kajjik ta' Berzabuġa, Glen Zammitu ras il-Buġejja. Tmiem mill-isbaħ għat-tielet post. L-ewwel żgur Bormla, it-tieni żgur se jitlu l-Marsa. Issa jrid jara biss għall-foto finish min se jidħol fit-tielet post jekk hux l-isla u Berzabuġa. L-ewwel Bormla, it-tieni l-Marsa. U b'hekk f'tiġrija numru 8 għall-foto finish iddetermina li t-tielet post imur għal Berzabuġa. U dak jikkonferma illi matematikament li issa ma jistgħux jelħqu lil Bormla fil-quċċetta tal-klassifika u għalhekk ix-xild matematikament tal-Open diġà intrebħet minn Bormla. Sempliċi ħafna għaliex jekk Bormla ma jipplejsjawx tal-inqas li huwa verament diffiċli ma jingħidu jkunu skwalifikati jew jifqu jew jkollhom inċident fl-aħħar tiġrija. U ma jieħdu ebda punt u l-isla tieħu l-24 punt xorta ma jistgħux jelħqu lil Bormla, u għalhekk Bormla huma rebbieħa diġà tal-xilta ta' jum il-Helsin. Però fadal x'nikkummentaw, fadal ukoll x'niddiskutu, kif tieqaf mill-ewwel tal-erba tal-Birgu mal-ftuħ mill-ewwel, il-Birgu jifqu mill-ewwel, jifqu għalihom. Lino Fabri, Wengalia, Elton, Kawki, Josef Dalli, fuq mill-ewwel, il-Birgu. Din hija t-tisa tiġrija fil-programm ta' qabel tal-aħħar. Tal-pass Bermam Adef. Għedilkom il-ewwel il-qaddifa. Korsi numru qed Marsam Xett, Reeves, Ċini, Marlon Kutajjar, Sandro Zammitu, Shailon Gawċi. Fit-tieni korsija l-Kalkara, Eman Pizani, Joseph Grima, Benjamin Abela, iżda kienna s-sostituzzjonijiet li seħħew fosthom anki fis-sitt tiġrija kienna l-Devis Mikallef u Emerson Sultan li qatfu fil-tiġrija ta' bit-tnejn fil-waqt li iktar qabel Kalkara qatfu għalihom ukoll William Fsut u Kevin Camilleri fil-tiġrija numru 8 ġifidik tal-kajjikki flok Kyle Vella Desira u Marlon Vella hemm ukoll sostituzzjoni fl-aħħar tiġrija erba' qaddiefa kollha ta' l-Kalkara.
Mela. Borm Lawin Zammita, Antoine Brignone, Cleveland Falzon, Romario Brignone. L'Isla, Miles Portelli, Deo Marabella, Ryan Shortino, Casey Abela. Belzebuja, Del Cattar, Tobi McAuliffe, Peter Carmona, O'Brien, Azzopardi. Ulbergu, Zesemmetu, Compero di Gia, Wafum. E duello bej l-Isla u Bormla u hekk hija t-tiġrija illi min jidħol l-ewwel bejn l-Isla u Bormla jerbaħ ix-xild tal-bi. L-Isla rridu bil-fors jgħaddu lil Bormla biex jerbħu x-xild. U Bormla ix-xild tal-bi. Jekk Bormla jidħol l-ewwel jerbħu x-xild huma u jkunu għamlu d-dabbel għalkemm fadal l-aħħar tiġrija, imma diġà l-matematika konfermat li Bormla rebħu x-xild tal-Open. U fil-fatt id-duell l-aspettativa hija li l-Isla u Bormla se jkunu jissiltu għal palju tal-ewwel f'din l-aħħar tiġrija tal-bi. 24 punt hawnhekk min jerbaħ, 24 punt. It-tieni jieħu 16, it-tielet 8 punti. Bormla jew l-Isla se jerbħu x-xil tal-bi. L-Isla jippruvaw permezz għad-difa tagħhom Miles Portelli, Deomar Abela, Ryan Shortino, Casey Abela bid-dajsa Sport Malta waħda mill-aħħar dajs li ġew kummissjonati u li saru ġodda fil-port qalb il-clubs. Bormla għandha vantaġġ. Tilajn tajje pruwa ma pruwa, hemm dak in-nofs dajsa vantaġġ. Jollu idejhom ukoll, jollu idejh hemmhekk il-puppir ta' Bormla b'sinjal li huma jafu li din l-ewwel. Il-puppir fuq wara, in-nofs iri aħjar il-parasija, bil-wifqa mbagħad irmiċċ u pruwir, irmiċċ u pruwir tnej bil-qeda. Il-puppir u n-nofsiri uħjar il-parasija u ma dawk iż-żewġ qaddifa li jaqtfu bil-wifqa filwaqt li l-irmiġ bil-qeda u ċuma l-ewwel qaddif bil-wifqa u mbagħad għandek il-pruwir bil-qeda wkoll. F'termini tekniċi tar-regatta tajjeb ħafna Bormla x'qatfa sabaħa kellhom mill-isbaħ. Mill-isbaħ dawn il-filmati. It-teknika tal-imqadef li jitlu u joħorġu fl-istess ħin. Flilma, l-ewwel Bormla f'ħin ta' 5 minuti 22 sekonda jieħdu l-24 punt, it-tieni l-Isla, it-tielet il-Kalkara b'sabiex bekk. Bormla jerbħu x-xild ukoll tal-kategorija B. Mela jagħmlu d-dabbel Bormla, jagħmlu d-dabbel ikunx ikun ir-riżultat ta' din it-tiġrija. Għalkemm xorta se nikkummentawha dawn huma id-dajjes tal-aħħar tiġrija ta' berba ta' kull klab, dan u Marsa Mxett, Dajsa Bajda, B-T-shirt Sofor, da kollu l-Marsa, dan u Mal-Birgu. U dan u ma Bormla, korsija numru 1 Birzebbuġa, korsija numru 2 Bormla, korsija numru 3 tal-Birgu, l-Marsa Lane 4, korsija numru 5 Marsa Mxett, korsija numru 6 tal-Kalkara, korsija numru 7 l-Isla. Korsija numru 1 Birzebbuġa. Bill dajsa 22 ta' frar, Dejmin Attar, Teman Borċ, Rasil Buġeja u Sean Schembri. Korsija numru 2, George Frendo, li huwa l-uniku wieħed li jibdel mid-dajsa tal-medali u jingħaqad jaqdef bil-qeda ma' Clive Azaw bil-wifqa u mbagħad għall-Bormla Dennis Thornton u Jurgen Camilleri. Il-Birgu Clyde Mizzina, Third Kerzim Mifsud Tlejda Kulina. Il-Marsa Clifton Camilleri bil-qeda flimkien ma' Jantanti bil-wifqa Adrian Schembri u Zen Refalo Marsa Mxett. Jaqtfu l-jom Ġinovija Kavu, Juan Farrugia tnej bil-qeda u qed irmiċċu wieħed pruwa Matthew McAuliffe u Andre Gawċi bil-wifqa bħala puppir u nofsir. Kalkara Christian Fenek, Matthew Marċiqa, David Bonnici, Nico Muscat, Liesler, Dimer, Rapa, Dylan, Portelli, Tnej bil-qeda, Wayne Xwier, Puċalz, Gawġi bħala il-pupir ta' dajsa ta' berba ta' l-Isla. Dan il-kru, Puċalz Gawġi inkluz, ħadu l-ewwel fakkar kon fl-open tal-medalji u rebħu l-palju tal-ewwel minn fuq Bormla biżbrix biftit kien hemm bżonn il-foto finish ukoll anki għad-deċiżjoni ta' l-ewwel palju. Min jieħu l-ewwel post hawnhekk jieħu 24 punt, min jidħol it-tieni jieħu dawk il 16 punt u hawnhekk 3 punt imbagħad għal min jidħol fit-tielet post. Tajjeb ngħidu wkoll li mhijiex l-ewwel darba li r-ragatta ntrebħet matematikament qabel l-aħħar tiġrija, dan huma filmati mid-distanza u kien ninsabu bil-kamra pożizzjonati kważi mal-finish. Aħna b'dawn il-filmati, il-kamra l-oħra hija din li ttaraw minn fuq il-petrol boat uffiċjali fejn kien hemm iċ-Chief Judge.
il-ġadġ Adrian Asa illi kienu kol ijat jħuħsib il-ġurija kolla illi kellu għad-dispozizjoni tijaw għal-edizzjoni oħra ta' ragatta ta' jum il-Helsin ta' jibna jidilkom u koll illi l-ġurija kienet konsisti għapparti Adrian Asa bħala Chief Judge kenna l-Assistant Chief Judge Esmond Gregg l-Star Judges Valerie Farrugia u Kevin Sherry il-Water Judges kienu Alex Johnson u Christian Farrugia il-Finish Judges kienu Michelle Vellaudu Adrian Mikalle fil-waqt li kienem dak li sejjaħ il-Weighing Judge Joseph Gallia għall-użin ta' dajes ta' bitnejn u ta' berba dinja ta' berba ta' Bormla Bormla dawn huma Birżebbuġa għal-jom Birżebbuġa dejmin għattart Eman Borċ ras il-Buġeja u Sean Xkembri dinja ta' berba ta' Bormla li bdiet u se tispiċċa bħala favorita George Frendo Clive Asa bil-qeda George Frendo pruwa mbagħad ikun hemm Clive Asa li jaqdem fl-istess bank li jmur ftab it-tnejn ma' Thornton u ddiemu d-dappuntu Dennis Thornton u Jurgen Camilleri fuq wara bħala l-pupir ta' din id-dajsa ta' Bormla. Bormla dresqin l-ewwel għal 24 punt se jkompli konfermaw id-dominanza fil-sport tar-regatta jaqbżu issa sew il-ponta tal-isla hemm huma s-Sengleani illi qed itomu qegħdin jittamaw li jistgħu jerġgħu jidħlu xi darba jisfidaw imma xi darba ma jidirġlu fil-bota li qed jarmaw bil-mod il-mod u l-fatt li kienu viċin illi jerbħu ix-xild tal-bi tagħmilhom kuraġġ. Flopin għadhom ftit il-bot li jisam li jelħu livelli ta' Bormla, hekk kif ukoll anke l-Marsa għadhom mument ta' transizzjoni u Bormla jikkonfermaw rebħa mhux bis-soħra fid-dajsa ta' berba, iżda f'ħin ta' 5 minuti 15 sekonda jikkonfermaw ukoll id-dominanza assoluta u jerbħu palju ieħor. Kollox irnexxilhom jerbħu Bormla erba' għalijiet tal-ewwel 5 minuti 15 sekonda 24 punt tal-Bormla u tajjeb issa wkoll intikom il-riżultat finali taż-żewġ klassifiċi dik tal-kategorija Open Bormla 8 punt Isla 34-26 għall-Birżebbuġa Marsa u Marsa Mxett 12 punt Kalkara 8 punti Birgu ebda punt. Naraw ukoll ir-riżultat tal-klassifika finali tal-kategorija B fejn Bormla jerbu xillu kol f'din il-kategorija b 64 punt l-Isla 60 Birgu Birżebbuġa 18 punt tal-jom 12 punt tal-Kalkara. Issa naddu għal-filmati ta' ċelebrazzjonijiet tal-partitarji Bormlizi li ħonqu xatt il-belt li wkoll iċċelebraw kif xi rebħa oħra. Grazzi minn ħadd jgħid Sandro Mkellef Tmur lil Patrick Borch u lil Charles Gershi flimkien ma' Leslie Galia ħaħsib il-muntaġġ ukoll ta' din ix-xandira speċjali regatta ta' jum il-Helsin 2019. Jinneġan kumakom il-bambin rit tal-edizzjoni oħra ta' regatta id-darba ta' jum il-Vittoria f'Settembru tas-sena 2019. Proset Bormla, grazzi tal-attenzjoni, Sandro Mkellef, SLMK.